Anzjan vulnerabbli qed jallega li safa vittma ta' frame up mill-pulizija. Dan għaliex wara li spiċċa ssawwat minn mara Filippina li kienet il-carer tiegħu minflok il-pulizija proteġew u resquh il-qorti b'akkużi serji. Dan fil-waqt li lila ħallewha fil-libertà kollha f'Malta meta suppost kellha tiġi deportata. Qed jiġi allegat minn Etnika Tanja li l-mara vvintat storja kontrih biex tibqa' Malta u li hemm uffiċjal tal-pulizija li qed jiggwida lil mara dwar dan kollu u kif tmexxi kontrih. Huwa qal li dan l-uffiċjal qoli tal-pulizija qed jiġi protett mill-pulizija stess, tant li meta spettur mar jagħmillu tfittxija d-dar ħaddu ritratt li kien se jużah bħala prova fil-każ. Katania ta' 69 sena residenti l-imsita ippreżenta rikors fil-primawla tal-Qorti Ċivili fil-ġurisdizzjoni kostituzzjonali tagħha kontra l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà, l-Ispettur John Spiteri u l-Avukat Ġenerali. Huwa qed jallega li qed isofri minn ksur ċar ta' drittijiet tal-bniedem u qed jitlob kumpens xieraq għal dak kollu li sofra u għadu qed isofri sal-lum il-ġurnata.